Il-Kumitat Ekonomiku u Soċjali Ewropew jinsab sodisfat bl-impenn tal-Gvern fejn tidħol il-komunikazzjoni ta' Malta ma' sħab soċjali u ma' soċjetà ċivili inkluż tul il-pandemija tal-COVID-19. Il-Kumitat Ekonomiku u Soċjali Ewropew huwa korp konsultattiv tal-Unjoni Ewropea magħmul minn rappreżentanti ta' organizzazzjonijiet ta' ħaddiema u ta' min ħaddem u gruppi oħra ta' interess. L-iskop ta' dan il-korp konsultattiv huwa li jaġixxi ta' pont bejn l-istituzzjonijiet li jieħdu d-deċiżjonijiet tal-Unjoni Ewropea u ċ-ċittadini tal-Unjoni Ewropea. Huma apprezzaw għax kienu informati wkoll dwar kemm hu b'saħħtu d-dialogu soċjali f'pajjiżna u li allura hemm lok li aħna nkomplu nibnu fuq il-pożittiv li diġà jeżisti f'pajjiżna ħalli bekk inkomplu nimxu il-qudiem anke fi żmien ta' diffikultajiet bħal maddejja minnha mhux biss Malta imma l-Ewropa u d-dinja. Il-Ministru Abela semma kif l-ewwel parti ta' Jannar ta' din is-sena pajjiżna kien it-tieni membru tal-Unjoni Ewropea li nieda strateġija ta' sħubija mal-Afrika dwar il-kummerċ, l-iżvilupp u d-diplomazija qabel l-istrateġija tal-Unjoni Ewropea stess. U għażiet li l-Afrikani mill-Ewropa għandu bżonn jaraw ħidma brieda tajba u investiment fil-ġenerazzjoni żagħżugħa Afrikana billi jagħmluhom b'ħiliet b'impjiegi u b'opportunitajiet f'pajjiżhom stess. B'referenza għax-xogħol tad-Dipartiment tar-Relazzjonijiet Industrijali u tal-Impjiegi, innota kif grazzi għall-intervent tad-Dipartiment ġew salvati aktar minn 25,000 impjieg minħabba l-imxija.